Transport Malta komplitt taħdem qatiħ biex iżżid l-inforzar fit toru tul-2023 biex tiġi żgurata osservanza mar regolamenti ta' traffiku u toroq aktar siguri għal kulħadd. L-impenn tal-awtorità biex iżomm l-ordni fit-toroq jidher mod ċar fl-istatistika miksuba matul is-sena li għaddiet. Matul 2023, l-autorita ħarġi total ta' izjet min 32.800 kontravenzjoni rizultat l-intipat messaċ għawwi kontra ksuta regolamenti ta' traffiku. fis sforz kontra pratiċi illegali u perikoluzi, l-autorita il-konfiskat numru sostanzjali ta' vetturi fostom 570 karotza, 376 scooter u 100 u messaċ in number plate. azzjonijiet servu para deterrent u jisaxħu l-importanza li għet il-zomma regolamenti ta' traffiku. Mbarra ek l-autorita' wet etnumru ta' roadside inspections, uħut li sarub kollaborazzjoni mal-Korp tal pulizija il-Departiment tal-Relazzjonijiet Industrijali u tal-Limpieg u l-autorita' Ewropeja tal-xol. Il-Kap eżekuttiv ta' Transport Mota Jonathan Borch, esprima l-prezzament tijaw għal notevoli tal-autorita' ħol ta' toroq aktar siguri għal-għolħat, u saħħa li l isforzi blajed tal-ħaddimataxħa etħol u ambjent ta' osservanza l-inni regolamenti. Ir-riżultati għal 2023 huma xhieda tal-impenn bla waqfien tal-awtorità biex sol ambjent aktar sigur fit-toroq tagħna.